Grazzi tal-li sibtek, grazzi l-kumet waħda minnkom li qegħdin hemm rġajtu magħna llum għall-programm ieħor ninsabu l-għada ta' jum San Valentino. Nispera li hemm min forsi għadu fl-imħabba. Nispera li qomtu mis-sodda ħafna minnkom, imma ovvjament aħna qegħdin hawnhekk ħawaslulkom sibtek. Nispera li kollkom ukoll ġurnata mill-isbaħ. Ngħidilkom illi f'dal programm partikolari għandi ħafna nies speċjali, għandi ħafna nies ukoll li huma ħbib tiegħi illi se nlaqgħhom magħkom it-telespettaturi fejn ħanitalmu u fuq kollox anke nirrelataw kemm l-istorja tagħhom u ħafna sorpriżi wkoll li għandhom li huma ma jafux biha kif fil-fatt rajtu wkoll fuq TVM il-promozzjoni anke li deret tul din il-ġimgħa. Lek importanti ibqgħu hemm rilassaw kif nidilkom jiena u l-bqija ħalluh f'idejja li hemm ħafna u ħafna affarijiet li ma kontux tafu u ħafna affarijiet ukoll li ħadkunu qegħdin tirrilassaw u taraw ukoll l-ewwel darba fuq sibtek. Grazzi l dawk kollha tikkummentaw, grazzi l dawk kollha tkunu qegħdin hemmhekk u grazzi wkoll lil dawk li titlu fil-Facebook page ta' sibtek, tistgħu titlu issa stess għaliex hemm ħafna u ħafna rigali li dawk huma kollha tagħkom. Jiġifieri kull ma tagħmel like, ikkummenta għaliex dawk ir-rigali jistgħu jkunu tagħkom minn ħin għal ieħor. Għalhekk importanti kkummentaw u mbagħad aħna dejjem inħabbru ir-rebbieħa ta' kull kompetizzjoni dejjem fl-ewwel sib tax-xahar. Jiġifieri issa fl-ewwel sib ta' Marzu se nħabbru r-rebbieħa kollha tal-kompetizzjonijiet kollha li għandna fil-Facebook page. Ninsewx ukoll il-Facebook page Rain Angels Mari Moms qolilkom għalissa infakarkom il-qoddim fil-programma li hemm ħafna rigali li nagħtaw ukoll fil-ġimgħa. Ħanibda bl-ewwel persuna li għandi żgur li ħafna minnkom tafuh, żgur ukoll li rajtu wkoll dal-filmat għaliex ħanibdew b'dal-filmat u mbagħad nilqgħu magħna. Natu merba l-Livan Kalleja! Kif aħna? Grazzi. L-ewwel net li tinsabana poġġi. Impoġġija. Tiegħu kollu tiegħek irrilassa kemm tiflaħ għaliex dal-ħin ħansiru nafu wkoll aktar lil Livan, però l-ewwel qed nifraħlek għaliex kif rajn hemmhekk inti ir-rebbieħ tal-premju nazzjonali ħadim tas-sena, ġifieri xi ħaġa huwa unur kbir nista' ngħid illi naf li ma tħobbx tiftaħar imma l-verità. L-għonet nibda biex l-oġbitni kif tħal fil-studio u il-pozitivita li għandek kulħadd jitħaqgħu mill-kollegi tiegħek ġifieri. Napprezza. Inselmu Napprezza. dik hija t-tina sens sabiħ. U ġi għajdlek hello ukoll it-tifel tiegħi ara. Dak parti mill-familja. All right, Rocco, ġi biex taraw ħara llum kellu l-sports fil-għodu ma ħaqniex biddilna. Għax fil-għodu nħdu l-sports bħallum is-sibt u nipprovaw il-laħqu taf kif intom tifmun il-ġenituri bl-sports l-emmula. Allura s-seru iktar. Mela, minna l-uftit ieħor li ngħidlek kif ħansiru nafu wkoll anke il-perkors tal-ħajja tiegħek, ħansu nafu aktar mill-qrib kif għad ħafna nies jafuk, irbaħda l-premju wkoll. U mhux għax fiċċek imma naħseb mill-persuni kollha verament kien jistħoqlok għaliex persuna li tagħmel ħafna u tagħti ħafna ġid hemmhekk ukoll qegħdin narawk fejn fajtu l-premju. Id-dar jgħid palissa l-offiċċju ma qabel xejn, nisellem is-telespettaturi met jarana. Però l-idher jiena fal-premju ma aħna din tim kbir. Ġifieri din tim kbir minn negozjanti apparti li l-ħaddiema tajnihom sens ta' responsabilità li il-tim huwa kbir. Mill-grupp tagħna, tal-kumpanija tagħna, imur lil negozjanti oħrajn ġifieri forsi t-nider jien, imma tim huwa kbir. Ekku, kif ngħid jiena wara kollox vera nider jiena, ma mbagħad ikollok tim warek. Mela, ħaniftaħ minnu fih il-kompetizzjoni semmejna kompetizzjoni ta' Facebook, ħaniftaħ ta' bata, u rajt itlu issa, għażlu żarbun li besin illum, sa naħdurikom sew, tajjebek. Mela, dan huwa żarbun huwa boots, rajt biex taraw sew. ċabnikom jiserbaħu kol voucher għas il-bata, kol ma tagħmlu tlista fil-paġna, ħasebtek issibu hemmhekk il-żraben, għażlu żarbun u kull nhar ta' tnejn għaliex bata jħabbru wkoll fil-Facebook page ta' kull nhar ta' tnejn ikun hemm rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Minn hawn ftit ieħor kif għattilkom għandi perkors ħanajtek ħadimxu naqra mal-ħajja tiegħek u man-nies li tifrekwenta għaliex għandi sorpriża ħelwa li inti ma tafx biha u fil-fatt minix ħanajdlek ma ħamorru għal dawn momenti ta' reklami u wara reklami eżatt ħatkunu tafu dak kollu li għandna għal Livan Kalleja u ħafna affarijiet illi hu literalment ġie hawnhekk rilassat imma ħajsir jaf minn ftit ieħor bħalma ħassru tafu intom. Ibqgħu hemm jgħallu f'idejja.
Ekku, grazzi għajdin maħna. Fakarkom u kol tistaw titlu fil-paġni kollha tagħna ta' Facebook u għemmek għandkom u kol diversi regali. Tinsew xu kol l-Instagram Ryan Enġazmar u natu kol meħbar residenti tagħna l ma semmejtom xilli minna u nufti tuħor u kol jibdew jitlu u jisaqsu l-mistoqsijiet il-mistedni li għandi l-lum. Għallek importanti pa' mek, tinsew xu kol di box ma' uftit juħor li ċaħat jisterba u kol LED screen ta' 65 pulsir. Ma' fx tal-fen divizjona mila di. Jewax LED screen, għax kbir, ma' dem namila ek. Imma LED screen ta' 65 pulsir, grazzi, l-Digital Zone. Mela, zgur, ħanibdew mill-bidu. Ivan, ħafna minn nis jafu illi il-manatija kienet ħalletna u minn da kien għallaw inti flok tajt qalbek imxejt iktar għalik għal-familja tijak u għamilt iktar kuraċ għanajdek. Jina qabel mara tlift il-papa sana u nofs qabel tlift il-papa tijaj li kien best friend tijaj u kien 58 years u l-istess ħalina fi żmien qasir f'ħames ġemat. Ovvjen kont ninsaqsi sana u nofs wara, ninsaqsi stajt għamilt għal-missirien biex talaqna kallix namel xi ħaġa ma għamiltix. Tibda kulħadd minn telefon xi ħadd fil-familja għax inti sakemm tolqot lilek. Sakemm ma tolqotx lilek tissimpatizza kien hemm sħabi tilfu l-papa tagħhom ngħidulhom l-omur, tifhem id-dwejjaq tagħhom, imma ma tolqotx lilek ma tkunx taf. Da bħal mart. Daw aħna ngħidu ħafna nissimpatizzaw ma' nies morda bil-kanser u però sakemm tmiss lilek. Għax imbagħad verament tkun taf xiġifieri. U jiena il-mara f'ħames ġimgħat ukoll l-istess, ġifieri mara kienet mara healthy modella tagħmel eżerċizzju u f'tim ta' 5 ġimgħat l-istess hekk brain tumor laqqas tani ċans immur nagħmel biopsy barra. Ovvjament bġiex titfal, tifel ta' 3. Għaw dar it-trat, da vera, anka xirajtu fuq-gazzetti dar it-trat vera. Hemmhekk ftit qabel, hemmhekk kien xi 3 months qabel ma ħallitna. Ġod vera malajr. U ta' malajr, kont sejjer insifer fuq xogħol Ruma u waslitni bil-karozza u waqfet ma tiflaħx. Imma vera kienet ta' malajr. Allura, ovvjament, it-tifel kien hemmhekk 3 u t-tifla kellha 8. Vera ma tkunx tafx laqtek. U jiena dak iż-żmien li kont għaddejjem għall-mara bil-problemi tal-isptar u hekk kelli sħabi madwari nies partners fin-negozju tiegħi li verament sibthom fil-qas funeral. Minnhom Steve. U minnhom Steve Abela, kelli il-partner tiegħi tal-lum. Aħna ltqajna ma' Steve, aħna rox għalin. Ivan, hemm ħafna affarijiet nista' ngħid fuqek u fuq l-esperjenzi li għandna flimkien. Immorru lura għal ħafna snin, żmien sabiħ fej fraħna flimkien u bkejna flimkien taf inti. Emozzjonijiet sbieħ u emozzjonijiet naqra nqas sbieħ ma inti milli għaddejt jidher li swik ukoll ħadd is-sabiħ tiegħu ħadd il-ġid minnu. Illum għaraft il-ħajja, tgħin ħafna nies, jiena naf iktar forsi minn ħadd ieħor kemm tgħin, nies anke li ma tafx. U l-esperjenza li għandi miegħek anke mal-familja tiegħek, inti taf illi aħna konna flimkien meta għaddejt mill-esperjenza kera li kellek li tlift il-mara u dak ftit momenti sigħat tal-aħħar fej għaddajnihom flimkien jien u int ma' tfal tiegħek u ma' Claudia. Għalmuni ħafna, tallimt anke jiena bħalek biex għaraft il-ħajja u biex ngħixu ħajja kemm jista' jkun ferħija u kemm jista' jkun ngħinu ħadd ieħor. Inti naħseb tallimt naqra iktar minni. Ciao Ivan. Grazzi Steve, inselli għal Steve hawnhekk illi kien persuna biex nimxu l-qoddim. Steve kien wieħed miegħi, Steve fil-fatt ta' minn isemmija il-mara metet minn moħħa jinti u kellha nitfil għall-magna tal-qalb. U kien ħdejja biex tfejtil għall-magna ta' ħajjitha, ta' qalba. Kien huwa diffiċli, ma nis bħal daw li bħal Steve kelli nis oħrajn li jgħinuni u jien nikbi niġi emozjonat bħal kulħadd, imma jiena mill-ġranet nikbi wara l-wassat fall-iskola u mmur u nikbi mhux bid-dmuħ nolfoq, ġifieri
forsi kelli bżonn ukoll għax it-tfal assistejthom psychologist, ma jien ukoll kelli bżonn. Ma kelli daw in-nies madwar iżammewni għaddej. Along the way, il-ħajt tkompli, ġifieri u kif qed tajt inti xtaqt li at the end of the day minn esperjenza bħal din qed nikkonċentra fuq it-tfal. U nkun tajnuna għax meta tmiss bidek tara d-diffikultajiet. Inkelli l-ommi għax lift l-ommi ġibta d-dar miegħi biex kompli tagħmel ħajta kuljum, imma min jitlef il-partner tiegħu jekk kien raġel m'għandux il-mamma minn tgħinu. Il-lifestyle tinbidel totalment. U dik waħda milli stimulatni biex inkun hemm ħadd ieħor. Dejjem ngħidilek u diffiċli nġibla klim jien imma l-verità li persuna dejjem tallimni vera, meta nisimgħek titkellem anke nara li minn ħaġa bħalma ddejt minnha tipprova wkoll toħroġ il-fjur minnha. Bħalma tgħid il-Puttino Cares, ma nistgħux ma nsemmux. Nitalmu. Anke fin-negozju tiegħek stess, inti kont l-ewwel nistgħid persuna biex inqudiem illi ftaħt ħanut apposta biex imur il-liħa l-Puttino Cares u hija xi ħaġa li ngħidha biċċi minn quddiem u Reni Wangel grati ħafna ta' dan u għandna dal-filmat naraw. Iva, nixtiequ ngħidulek grazzi minn qalbna tal-li matul is-snin dejjem kont sensittiv u ġeneruż ma' Puttino Care u mal-marit. Nammirawk għal-mod ta' kif tkun trittejn b'entużjażmu lill-marit u ta' kemm tixtieq tiġbed nies oħra bħalek biex jgħinu huma wkoll. Grazzi u proset. Sorpriża vera. No, pjaċira, dak vera nies li għamlu vera ġid u jiena Puttino Care għal-qalbi għax fejtlu tfal, meta tmur fil-word u tissib ġenituri. Għadhom kien jieħdu diagnoz ta' t-tifel tagħhom ikun marit bil-kanser. Għas ikun jafx laqathom, kif ma konċ nafx ġara jien, ġifieri għas tibżemment toħallhom jegu u tfal innoċenti, nitfallu tħoss ħafna aktar għax it-tfal huma hemmhekk ġili f'dak il-word, li hemm dak il-word vera minn qalbi nidlhom proset u grazzi għax il-ġiet li joħroġ minn hemm huwa enormi. Nisbit bis-sima, ma tindunax li hemm post ta' marit, jiena għattilkom bil-tħalta u rajt pożittività kulħadd bid-daħqa. Dik hija l-kuraġġ hija importanti, speċjalment fi għandek post li qed jagħmlu rehabilitation biex jiġġieldu l-kanser. U hemmhekk isibu verament il-ġenituri isibu verament wens tal-istaff mexxin tajjeb minn Reni Wangel, l-ambjent isek qiegħed ġo film. Vera, kemm għamlu hekk, vera. U vera, m'hemmx Puttino m'għandekx limits kemm jismu. Grazzi Reni Wangel u grazzi wkoll li vantajna wkoll li jagħti lil Puttino. Persuna oħra wkoll li tgħin u ħabib kbir tagħna wkoll qed nirreferi għal Bjorn illi Bjorn ukoll mid-diffikultajiet tiegħu li għaddej fil-ħajja kif inhu li xejn mikomda għalina u aħna ma napprezzawx. Ekku. Aħna jien nixtieq li l-bniedem japprezza jqum fil-għodu li għam b'saħħtu u Bjorn kif inhu minn dak il-ġismu tiegħu kollha tara li hemm lest u jkompli jkabba biex jagħmel ħajjithom biex jagħmelhom iktar komda. U Bjorn għaddilek dal-messaġġ ukoll. U kwa ġibnu nistħu ħafna staġġu għana. Minn telespettaturi kollha ta' sittek, nixtieqilkom is-sibt tajjeb. Minn hawnhekk xtaqt insellem ukoll il-ħabib tiegħi Ivan Kallejja li s-sena li għaddiet rebaħ ukoll il-ħaddiem tas-sena. Ivan Kallejja ili nafu dal-aħħar snin u nista' ngħid li kien persuna ta' għajnuna kbira għal-kawża tagħna, għall-proġett ta' Darbjorn u speċjalment il-proġett ta' Darbjorn il-ġdida. Kull meta kelli bżonn dejjem sibtu lil-Ivan, dejjem kien hemmhekk jgħinni mhux finanzjarjament imma anke minn aspett ta' konsulenza u ta' pariri u inqisu bħala ħabib tiegħi li qed jgħinni ħafna biex nagħmel il-ħolma tiegħi issir realtà. Grazzi ħafna jien tal-għajnuna li tajt lili u lil laqdiet. Oħra ġewwa Malta u kompli sejjer bil-ħidma tiegħek. Nsellimni. ħaġġa nistħi, issa daw x'ismu wistifħina daw in-nies laqas għandik li malihom u jiena semmu nejn jiena nħoss li vera ma nagħmilx biżejjed għax jien nixtieq li iktar il-fort tan-nies u li hawn negozjanti u nafx insellmihom li jaqdu fil-grupp tagħna. Ma kemm hu sabiħ li llum qed nitgħallem ukoll oħra kemm li nagħmel siftek imma xi kultant nieħdu forsi n-nies for granted imma kemm hu sabiħ tgħidlu grazzi lill-persuna li tkun grat
Per eżempju, semmejt ħaġa, l-ewwel bdejna nitkellmu fuqha, inti tagħmilha man-nies tiegħek li għandek ħafna nies taħtek. Jiena forsi hawnhekk qegħdin erba' tiħbieb u l-kru tagħna. Kemm sabiħ li dak li jkun anke tfaħru tax-xogħol tiegħu tgħidlu grazzi. U jien napprezza mill-qalb li kulħadd jieħu preċir b'apprezzament. Ma jiena nieħu li ktumu pjaċir it-tim għax jiena nidher jien, ma aħna kieku ma jkunx it-tim li għandi miegħi ma żgur li ma nasalx, ġifieri nidher jien. Imma dan huwa ħafna xogħol ta' ħafna nies. Għax aħna dawn huma l-kbar li għandna huma inspire li batu nafu bihom. Imma hemm ħafna nies ibatu fis-silenzju. Ekku. U ma nafux bihom. U aħna ma nix għajnejna l-ħadd. U kemm importanti anke li nil dawk in-nies li forsi naf tinsab ħdejna, tinsab l-ġara tagħna u ma bżonn daqta trombi ma fil-verità jgħinu l-persuna li hemm. Però aħna llum qed nagħtu tifħil lilek u ngħidu grazzi iktar milli tifħil. Grazzi napprezza wkoll tax-xogħol li tagħmel fisem ukoll dawn nies. Grazzi wkoll xtaqt insemmi grazzi l-Marija ta' Bjorn u tan-nieqa kbira l-Bjorn jalla niltaqgħu m'għandhomux. Ħandawru s-suġġett nas emozzjonajna biżejjed issa. Persuna li huwa viċin tiegħek żgur milli naf jiena x'naf ħafna nies, qed nirreferi għal Andrew, x'tgħidli fuq Andrew. Andrew, għajd miegħu kombinazzjoni għajna flimkien kien jaħdem ma' kumpajora u wara għong tkellimna u ġi jaħdem miegħi. Allum ovvjament huwa aktar li huwa kollega tiegħi huwa jaf ħafna mill-affarijiet tiegħi. Ħanaraw x'qallek. Ivan, niftakar fl-ewwel ġurnata li ntqajt miegħek f'kombinazzjoni aktar minn 5 snin ilu. Iżda mill-ewwel ġurnata dejjem urejt fiduċja fija u dejjem tajt mis-sapport kollu tiegħek u ta' dan nixtieq nirringrazzjak minn qiegħ qalbi. Nixtieq nirringrazzjak ukoll li dejjem lest li tallimni fix-xogħol fil-karriera tiegħi kif ukoll fil-ħajja personali tiegħi. Grazzi mill-qalb. Grazzi wkoll li dejjem nitkellmu fuq il-valuri kemm huma importanti l-valuri li dejjem nibqgħu umli, nibqgħu ferħanin u ngħinu l dawk in-nies ta' madwarna. Valuri sbieħ u importanti ħafna. Grazzi li temmen fija. M'għandix kliem biżejjed biex nirringrazzjak. Ivan, nixtieqlek kull tip ta' suċċess, saħħa, paċi u kontentezza. Grazzi ta' kollox u God bless you. Grazzi lil Andrew. Xi ħaġa li ma tlekx x'taqt ngħidlek għaliex salqlibna wkoll anke l-folja. Għandek dil-kanzunetta li dejjem tkanta. Apparti minn kif anke meta jkun fid-dar u jinkemm il-darba wkoll konna flimkien meta jkollu daw il-riċevimenti jew kellha fid-dar tiegħu stess, iħobb il-mużika ħafna. U għandek vuċi tajba wkoll. U għandek il-Wonder of You. Sakemm ma nkunx maħnu. U ta' mezzjona teħet li mhux qed kanta llum ma mhux tajt li tittamel ir-rehearsal qabel. Le Wonder of You diska sabiħa x'jien nemmen li kulħadd għandu t-tajjeb tiegħu. U kulħadd għandu dak xi ħaġa partikolari. Allora, oriġinat minn hemmhekk Wonder of You kont mill-ewwel partista meta kellna l-kumpanija l-ewwel ħwienet li kellna kont inkanta allura baqgħet qisha dik hija il-trademark tiegħek. Aw xi ħadd kanta ħielek imma llum biċċa minn ħa naraw. Nieħu piċir nisimgħu. Ivan, is-soltu di inti tkanta ħalilna imma llum aħna ħankantaw għalilek. And that's the wonder of you. Isa ħeġ kol kellna, Emozjonajtuni vera l-lum, Ismani. Għandek iktar sorpriżi, issa mhux sal-laħħaq. Le, ma fadalli xejn iktar, imma l-ħin ta' net jafas u nixtieq ningrazzja għal dawk in-nies kollha li sibna u grazzi wkoll l-oħtok, Claudia li ħabba kbira tiegħi, illi mal-ewwel telefonata insiba tajnuna kbira, grazzi Claudia, grazzi ta' kollox, però semmejna Claudia. Jina naf li għedin iktar għedin Erbenton, pero jina naf il-daw iż-żewġ nisa Claudia u l-Alexia li huma l-kaxxa ġenna jidilhom jien. Bnietu. U jħobbuk ħafna. U vera tingwala magħhom int. Claudia dejjem miegħi, dejjem anke fid-diffikultajiet li kelli, l-istess bħal Alexia aktar viċin tiegħi. Ovvjament, domet periodu qed miegħi u qed tixxerja ħafna mill-affarijiet mill-peace u iċ-challenges tal-ħajja jgħaw fil-familja u koll, ġifiri, Ivana kienet għada zaħira ħafna. U t-wassal l-iskola u ta' kontributu koll. Alexia l-istess, għal-kem ma ta' tiġi ħagġak fuq il-familja. Tlifna l-missirna l-out of the blues, ġifiri. U kullħat jiprofa jinġabba kien sta' jkun biex u kienu ta' xogħol siwerija. Bħal ma nistax ninsa l-mami li l-mami għamlet li xogħol immens ma' tfal.
Indak iż-żmien tifla kien 3 u t-tifla kien lejt. Jifieri immaġina, mhux biss ix-xogħol Kienu tad-dar. għadhom żgħar letteralment. U sabu l-imħabba li dejjem ommi dejjem id-dar hemmhekk, jifieri x'hom jiġi toqgħod miegħi mbagħad. Għala ħawedek ta' ħabib tal-aħħar di. Messaġġ mant Claudia u Alexia tajjeb tal-aħħar. Hello Ivan, talbuni biex namillek messaġġ u ma nafx il għala tinħoss naqra strampa nagħmel messaġġ lilek. Għaliex inti persuna speċjali, ġralek riġalek f'ħajtek, bħalma jista' jiġri l-ħaddieħor ovvjament, però tlift lil-mara teta' żgħira ħallitek bżewġ titfal żgħar. Però inti dawwar din l-esperjenza kollha f'pożittività. Tejn il-ħaddieħor għas ilħaq tisma' li xi ħadd għandu bżonn l-għajnuna li ma tkunx inti tal-ewwel li tmurtejn u allura ovvjament mhux għalfejn ngħidlek li mhux biss bħala oħtok, ġifieri bħala familja, imma ovvjament bħala persuna ninsab ħafna gburija bik. Hello Ivan, taf li l-mara tiegħek kienet isa oħtna, konvinta li hija ħafna gburija bil-qalb kbira li għandek. Inħobbuk. Ma kienx ħadd jaf. Għaddaw jaqbdu jieħdu l-mike ma jgħid il-qox. Ejja. Għanzi ma ġamnihom xi kantaw. Mela qatlek tal-aħħar. U l-ewwel iltqajt ma' t-tifel tiegħek. Rajt xi kemm kiber, il-żekk li ma naraħ inna fuq żgħir. Kiber. Livana. Bil-għal. Il-taqa ma ħatas biss. Din tal-aħħar żgur, messaġġ ma' Tivana u żekk. Tajjeb? Nara. Ġej. Nixtieq ngħidulek thank you ta' kollox u kull ma tagħmel magħna. Grazzi tal-li tkun tawent san-nuqqas tal-mami. U nixtieq ngħidulek kemm inħobbuk u thank you tal-rispett kollu tal-għalina u ta' kull ma tallimna. Thank you ta' kollox li tagħmel magħna, napprezzaw ħafna, inħobbuk ħafna ta' kollox li tallimna u li dejjem tagħmel ħin għalina, nafu li ħafna busy inti. Aħna nħobbuk ħafna u napprezzaw. Thank you. Nħobbuk. Love you. Kamera wkoll. Kulħadd jinqala jisu. Kulħadd ġibtuh tajjeb qudiem il-kamera, ma ħadx jidher ħobb jidher qudiem il-kamera. Imma li kamela mhux għalina, il-verità, aħna m'aħna xejn. La jien nirringrazzja Ivan. l-apprezzar għamiltu intom, vera napprezza li għamiltu li ġejtu napprezza vera. Palma nirrikonoxxi l-istat li jirrikonoxxi, naġenilkom għandi derjien, għax f'sentej jirrikonoxxi li kont l-employer of the year u l-ħaddim ta' sena. Imma da mhux miegħi dan it-tieni piece għall-grupp tiegħi jew waħdi ma jinxej, literalment nixtieq ma nsemmihomx għax hawn tim kbir. U s-sabiħ ta' li nexxi li nħoss l-iktar qabel kollox li anke nexxina nġibu kompetituri tagħna fix-xogħol in a positive way li kontribwixxu jgħinu. U dak is-sabiħ għaxiraw it-tajjeb u għallhom it-tajjeb dak ikun dejjem ħajtgħallem. Iħossni komdu fuq hekk. U għad ħafna żgur qed jinqalgħu iktar nies għax id-domanda hija enormi. Illum il-mart vera qed isibu l-kura tiegħu u s-success rate tal-kanser tal-fuq it-tfal qabel kienet bil-kontra kienet qabel ifiqu minn 10 fuq 2. Illum minn 10 fuq 8. U jagħti wis imma il-kaxxa dejjem tikber. U mhux biss il-flus u l-finanzi, is-sapport tal-volontiera li jagħmluha ma' daw il-nies morda u kif jitrattaw magħhom. Issa nagħmlu proġetti ieħor ta' Puttinu vera biex nagħmlu 25 appartamenti ieħor dejn l-isptar huwa proġett kbir li jiswa ħafna flus. Imma l-loġistika u l-flus mhux xi kultant ikollok il-flus u biex tasal biex tieħu l-bini però hemm negozjanti li niltaqgħu biex din il-ħolma ssir realtà. U dak is-sabiħ tal-għaqda u jindem ngħid dawn huma l-Maltin, dawn huma l-imprenditori Maltin u għawċin li fl-aħħar mill-aħħar jingħaqdu għal għandu wieħed biex verament jgħinu lil min vera għandu bżonn. Grazzi Ivan. Grazzi li kont magħna però żgur tal-aħħar vera xara kif qed tara l-ħin u tiġi warajja semmejna persuna importanti ħafna f'ħajtek u għandna dal-messaġġ tal-aħħar vera. Hello Ivan. Ovvjament jikburija ħafna bik għax int għandek qalbek tad-der u tgħin il-kulħadd. Ngħidlek grazzi ta' trobbija li tajt it-tfal u nixtieqlek ħajja mill-isba. Inħobbok. Kemm ħelwa. U vera ħelwa, Dik il-bastun tal-familja dejjem hemm u għandha nuqqasijiet tagħha għax ma' tfal kollox eżatt l-impossibbli imma dikom li ta' sottomessa dik waqt il-papa dejjem hemm għalina minn dikon nażar l-iskola tiġribina vera l-erba' laħna għax għandi ħija ieħor ta' min isemmih ukoll li huwa akbar minni, però dik ta' ħajjita u ħajjita letteralment toqgħod lura minn kollox biex waħda naħseb mill-valuri li tatna.
Nispera li ħad għoż l-intervista kolli bqaddej għandi mux sal-erba, ma nibqaddej salila. Grazzi. Ringrazzjak mill-qalb. Ivan Kalleja li kien magħna llum. Grazzi ħafna mill-qalb u il-ħaddim tas-sena 2019. Jiena ħankun magħkom minn hawn ftit ieħor, ibqgħu magħna ħammorru għal ftit riklami u mbagħad għandi iktar mistednin għalikom qawhem u tiċċaqlux.